Min statistika maħruġa mill-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijun li hija regolatur tal-prokreazzjoni assistita sar magħruf li sa issa f'Malta twildu 404 trabi bil-fertilizzazzjoni in vitro magħrufa bħala l-IVF. L-Awtorità bdiet tiġbor l-informazzjoni mis-sena 2013 meta twildu 25 tarbija b'interventi fi sptarijiet privati. L-aktar li twildu trabi kienu fl-2018 bi 58 tarbija. Waqt il-pandemija naqas in-numru ta' trabi li twildu bl-IVF. Fil-fatt fl-2020 twildu biss 27 tarbija. Din l-informazzjoni ppubblikat Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn it-tnejn waqt il-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari u annota wkoll kif fil-bqija ta' din is-sena mistennija jitwildu 14-il tarbija oħra b'ċikli tal-IVF li saru matul is-sena li għaddiet. Fil-ġimgħat li ġejjin mistennija jkomplu jgħaddu mill-proċess parlamentari l-emendi fil-liġi tal-IVF li se jagħtu opportunità li l-aktar koppji jsiru ġenituri, b'hekk ser tkun qed titwettaq wiegħda elettorali oħra. Intant id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn ġie mistoqsi wkoll dwar l-ispiża ta' kull sodda għal kull pazjent fit-taqsima għal kura intensiva fl-Isptar Mater Dei u wieġeb li din l-ispiża hija ta' bejn 1325 euro u 1500 euro għal kull lejl. Madankollu din hija figura medja li tvarja minn pazjent għal ieħor. Chris Fearn qal li minn mindu faqqet il-pandemija sal-ġimgħa 20 ta' Mejju kien hemm 352 persuna li ġew rikoverati fl-ITU u li kellhom komplikazzjonijiet ikkawżati mill-COVID-19.